Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-ruħ ta' Joan de Bono ni Montfort. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għal dawn il-misteri qaddisa. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Tafu l-lum propju fl-10 dolodu hawnhekk sejjer ikun hawn laqgħa Assemblea Ġenerali fejn il-Kardinal Mario Grech se jkellimna dwar is-Sinodu li bħalissa għaddej fil-Knisja. U għalhekk Marija hija l-ikona tas-sinodalità tal-għaqda. Sejrin nagħmlu għalhekk il-Qudiesa ta' Marija ġbija u tal-Knisja. Nitolbu. Mulej Alla tagħna, inti tajtna l-Verġni Mqazza Marija bħal eżempju ta' mħabba bla qies u ta' umiltà mill-aqwa. Għamel li l-Knisja tiegħek hija u tħares bħala l-preċett tal-imħabba tingħata għal qadi tal-glorja tiegħek u tal-bnedmin. Ħatkun fost il-ġnus kollha tal-art sagrament u sinjal tal-imħabba tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarem il-ktib tal-Ġenesi, meta Iżak kien xieħ u għajneħ kienu ċajprulu tant li ma kienx baqa jara, sejjaħ il-libnu l-kbir Esaw u qallu, ibni, u dan wieġbu, hawn jien, u kompla jgħidlu, hawn jien xieħt u ma nafx meta semmut. Issa aqbad it-tamir tiegħek, il-ħorġa u l-kaws tiegħek u mur fir-raba u aqbadli l-kaċċa u imbagħad għamilli ikla tajba kif inħobb jien u ġibieli ħalli Nikola u imbirkek qabel ma immut. Rebekka kienet qiegħda tissamma meta Iżak kien qiegħed ikellem il-Esaw ibnu. U Esaw telak lejn ir-raba għal kaċċa biex iġib xi ħaġa id-dar. U Rebekka ħadet l-aħjar il-bies ta' Esaw bina il-kbir li kienu għandha d-dar u libsithom il-Ġakob bina iż-żgħir. U ksirtlu idejh u l-artab ta' onku bil-ġlud tal-gidien. U tat fidejn Ġakob bina l-ikel tajjeb u l-ħobs. U hu marħ dejn missieru u qallu, missier, u dan wieġbu, hawn jien min inti ibni.
U Ġakob wieġeb il-missieru: jien Esaw, il-kbir tiegħek, għamilt kif qedtli, kum Isa u kul mill-kaċċa tiegħi biex imbagħad int tberikni. U Iżak qal lill-ibnu: kif inhi din li sibta hekk malajr? U hu wieġbu: għax il-mulej ġabieli qudiemi. U Iżak qal lil Ġakob: ersak l-hawn ħammissek ibni u nara jekk intix ibni Esaw jew le. U Ġakob resak l-missieru Iżak u dan messu u qallu: il-leħen leħen Ġakob, imma l-idejn idejn Esaw. U marfux għax id-deħ kienu kisom l-idejn muswafa taħoħ Esaw. U bierku: u staqsih: inti tassew ibni Esaw? U hu wieġbu: jienu. U qallu: newwilli mela ħalli niekol mill-kaċċa ta' ibni biex imbierkek. U newwillu l-ikel u kiel u ġieblu l-inbit u xorob. U Iżak missieru qallu: ersak l-hawn u busni ibni. U hu resak u biesu. Iżak xemmem ir-riħa tal-biesu u bierku u qallu: ara, riħet ibni bħal riħa ta' għalqa imbierka mill-mulej. Jagħti kalla min nida ta' smewiet u mill-frott tal-ard, kotra ta' kamħ u imbit. Lilek qed jaqdu bil-ġnus u quddiemek imilu il-popli. Int tkun l-aqwa fost ħutek u quddiemek imilu u li tommok. Misħut min jisħtek, imbierek min ibierkek. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr il-Alla. Sam responsorjali ngħidu flimkien: faħru l-mulej għaxu tajjeb. Faħru isem il-mulej, faħruh qaddejja tal-mulej. Intom li qegħdin f'dar il-mulej, fil-wesat ta' madwar it-tempju ta' Alla tagħna. Faħru l-mulej għaxu tajjeb. Faħru l-mulej għaxu tajjeb, għannu l-ismu għaxu sabiħ, għax għażel il-mulej il-Ġakob il-Iżrael biex ikun il-poplu tiegħu. Faħru l-mulej għaxu tajjeb. Naf tassew li kbir il-mulej fuq l-allat kollha Alla siedna. Kull ma jogħġbu l-mulej jagħmlu fis-smewiet u fuq l-ard, fil-baħar u f'kieħ l-ibħra kollha. Faħru l-mulej għaxu tajjeb. Jekk jogħġobkom inkumu bil-wieqfa: Alleluja, Alleluja, Alleluja. In-nax tiegħi jisimgħu leħni jgħid il-mulej u jien narafhom u huma jimxu warajja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien resqu lejn Ġesu id-dixxipli ta' Ġwanni u qalulu: għaliex aħna u l-Fariżej insumu u d-dixxipli tiegħek ma jsumux? Qalilhom Ġesu: huwa l-mistieden tal-għarus se jsewwed qalbu sakemm il-għarus ikun għadu magħhom. Imma jasal il-jum meta l-għarus jeħduhulhom minn magħhom u mbagħad isumu. Ħadd ma jraqqa libsa qadima biċċa drab ġdida, għax inkella r-roqa sellet il-libsa u t-tiċrita tikber. Anqas ma jqegħdu l-inbejt il-ġdid f'damiġġani qodma tal-ġild, għax inkella l-damiġġani jinfaq, l-inbejt jinxteret u d-damiġġani jintilfu, iżda inbejt ġdid jitfawh f'damiġġani ġodda u hekk iżommu it-tnejn. Il-kelma tal-mulej.
Forsi ħafna drabi hawnhekk il-Vanġelu qiegħed jitkellem mis-sawm. Ma ħafna drabi aħna fimna biss is-sawm bħala xi ħaġa ta' penitenza li fih l-iskop tiegħu. Imma hawnhekk is-sawm huwa mhux tant penitenzjali li minnu qiegħed jitkellem il-Mulej Ġesu, imma sawm tal-erusija, tal-imħabba. Tantu hekk li Ġesu ġib l-eżempju tal-għarus u l-ħbib tiegħu. Dment li l-għarusa qiegħda magħhom mhuwiex se jsumu għax huma jiem ta' festa, imma meta jitteħdilhom. U inti għaliex ma tikolx? Għaliex tħoss in-nuqqas ta' dak li inti tħobb. Ħafna drabi jeżies, aħna mhux tal-li ma nsumux, imma tal-li anqas inħossu ilaġġ għall-preżenza ta' Alla f'ħajjitna. Xi drabi qegħdin f'dawn iż-żminijiet tas-sajf tant nintelqu li qisu xejn mhu xejn u jgħaddi kollox. Fis-sajf naħseb li jien nista' nieħu vaganza minn Alla. Nista' immur anke l-Knisja daqs li kieku jisni sejjer il-baħar u nitlef kull dekor, nitlef kull dinjità tiegħi nnifsi. Kemm hi xi ħaġa sabiħa hekk inżommu f'moħħna dejn il-mistoqsija dalgħodu. Jien qiegħed infittex il-Mulej, qed nagħtih ħin, qed nagħtih spazju. U s-salmista kif rajna dalgħodu ifakkarna f'xi ħaġa li tista' tgħinna nirrispondu għal din il-mistoqsija. Aħna fis-salm dalgħodu x'edna, qegħdna faħru il-Mulej għax hu tajjeb. Żomm quddiemek. Għamel memorja ħajja ta' tjubija li l-Mulej jurjek. U l-bruda għalih ma tirbħek qatt. Żomm f'qalbek it-tjubija li jurjek il-Mulej. Il-kelma ta' kuraġġ li tak. Kemm il-darba il-Mulej ħafer id-dnub tiegħek. Kemm il-darba il-Mulej innifsu sara għalik ħobs biex inti tgħix bih. Żomm il-grazzi li l-Mulej tak ta' kuljum quddiem għajnejk. U dawn iġeluk tixtiequ dejjem aktar. Għax it-tiba tal-Mulej magħna hija kbira. Tagħti saħansitra il-fraġilità tagħna. Għandhom raġun il-padri tal-Knisja ixebbħu lil Kristu bħala l-ġawra prezzjuża u lin-nisrani dak li qiegħed ifittex din il-ġawra u jgħid aktar ma jsib ġawar sabiħ aktar iħaffer fil-fond biex isib ġawra isbaħ. Aktar ma nsib tas-sew, aktar ma nidħol tas-sew f'relazzjoni intima bħalma hija dik ta' għarus lejn għarustu, aktar ma nidħlu f'relazzjoni intima ma' Kristu, allura min jum għal jum aktar se nkunu nixtiequh. Induru lejn il-Mulej Alla tal-ħajja. Jistedinna kuljum għal din il-mejda li jibnu jħejja għalina u nresqulu it-talbiet tagħna. Nitolbuk Mulej għall-Knisja l-poplu ġdid ta' Alla biex f'dan iż-żmien ta' sinadu taraf timxi bil-qawwa tal-Ispirtu Santu biex tiġġedded dejjem fuq il-kelma tiegħek. Nitolbu.
Nitolbu għal dawk ħutna li għaddejjin minn xi żmien diffiċli ta' dbatija biex huma wkoll isibu l-qawwa fil-fidi u qatt ma jieqfu jittamaw u jimxu warajk. Nitolbu għalina l-koll biex din l-Ewkaristija li qegħdin niċċelebraw flimkien li hija sinjal ta' ħajja ġdida fi Kristu tkompli tibnina f'komunità li timxi wara l-mulej Ġesu. Nitolbu. Min dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu nitolbuk mulej tbierek u tqaddes il-familji tagħna. Għati l-għajnuna meħtieġa lil morda u dawk il-persuni li jduru bihom. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Alla tal-ħnina illi tatina li ngħixu ferħana fil-preżenza tal-feddej tagħna Ġesu, mexxi l-passi tagħna fit-triqtna lejk sabiex niċċelebraw l-ikla ta' dejjem. Int li tgħix wis-salta għal dejjem ta' dejjem. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li tista' kollox. Il-qamulej l-offerti tagħna u ibdilhom fil-misteru tas-salvazzjoni biex bil-qawwa tiegħu u bl-imħabba ta' Marija il-Knisja nitħeġġu biex jistoqilna nissieħbu dejjem aktar magħha fil-opra tal-fidwa bi Kristu siedna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna il fuq. Niżżuħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddejs. Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr, infaħruk u nberkuk waqt li qegħdin nagħtu ġieħ lill-Verġni Mqazza Marija. Bil-qalb bla teba hija laqet il-verb tiegħek, stħaqqilha tnislu fil-ġuf tagħha ta' verġni, tat lid-dinja lil dak li ħalaq kollox u hekk waqfet mal-Knisja fil-bidu tagħha. Ma' ġenb is-salib laqet l-aħħar xewqat tal-imħabba ta' Alla għalina biex tħares bħala wlieda lill-bnedmin kollha imnislina l-ħajja tas-sema bil-mewt ta' Kristu. Issieħbet it-talb tagħha ma' dak tal-Apostli. Hija u magħhom kienet tistenna l-miġja tal-Ispirtu mwiet u hekk saret ġbija tal-Knisja titlob. Imtella fil-glorja tas-sema b'imħabba ta' tieħu ħsieb il-Knisja fid-dinja, tħarrisha fil-mixi tagħha lejn is-sema sa ma jasal jum il-mulej fis-sebħ kollu tiegħu. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha intennu l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda: Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ogħla tas-smewiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sewwient mulej inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidina Ġesu Kristu.
li meta kien se jingħata biex mir-rajħi bati ħajl ħobs radd il-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-dem li jxirret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru l-mewtijek mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċo kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek għala missier li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trittient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubietna.
danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dunubiet tad-dinja, ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
nitolbu. Issa li ċelebrajna l-misteri qaddisa tal-mejda tiegħek u tqarbilna b'devozzjoni xierqa bil-ġisem u d-dem ta' ibnek, nitolbuk mulej li tagħti lill-Knisja tiegħek hija u tħares bla għeda lejn il-Verġni mqazza li tkun imħeġġa fil-fidi, imwettqa fl-imħabba u msaħħa fit-tama tal-glorja ta' Dej. Bi Kristu Siedna, il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.